Ħadd il-Eid, festa li tara eluf ta' familji jerħula biex jisimgħu l-quddies tal-Eid b'ċelebrazzjoni għal qawmien ta' Ġesu Kristu. Iżda ċkejknin hija aktar speċjali għaliex wara tant stennija jkunu jistgħu jiftħu jiklu l-bajt tal-Eid u l-figolli li jkunu qalgħu mingħand il-qraba. Tradizzjoni li f'pajjiżna għadha b'saħħitha hija tberik tal-figolli mill-arċipritt tal-parroċċa wara jew qabel il-quddies ta' filgħodu f'jum il-Eid. One News bakkar fil-Pjazza taż-Żejtun fejn segwa drawwa li bla dubju tinżel qasel mat-tfal. Għax jberek il-fader. Biex jberek il-bajda. Il-figolli, biex jberikomna. Biex jberikilna il-bajt u l-figolli. Biex jberikilna l-bajt. Biex jberikilna l-bajt. Jberikilna! Ekwa għanejda jien. Uħut minn tfal għalunna wkoll xi preferu. Figolla. Bajda tal-Eid. It-tnejn li huma. U jidher li mhux biss it-tfal kienu ħerqana li jiftħu l-bajt tal-Eid u l-figolli. Fidejn it-tfal kien hemm aktar bajt tal-Eid milli figolli. Iżda l-arċipritt tal-parroċċa Dun Nikola Spaċ spjega kif il-bajda tal-Eid ukoll għandha sinifikat importanti. Il-bajda tal-Eid għandha sinifikat kbir u xaxek hemm il-ħajja. Mid-berik tal-ħelu, l-istatwa tal-irxox akkumpanjata miż-żewġ banet tal-lokal daret dawra mat-toroq tar-raħal f'proċessjoni sabiex imbagħad l-ikbar festa liturġika tas-sena waslet fit-tmiema b'ġirja tal-irxox lura fil-Knisja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.